Illum l-4 fl-4:15 wara nofsinhar ser jerġa' jiltaqa' l-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra b'rabta mal-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern imresqa mill-Oppożizzjoni Laburista. Din ser tkun it-tielet laqgħa ta' dan il-Kumitat wara li diġà saru żewġ laqgħat oħra l-ħamis 12 ta' Jannar u tnejn 16 ta' Jannar. Il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra ser jerġa' jiltaqa' għada fuq inizjattiva tal-Speaker wara li fil-laqgħa tal-istess kumitat ta' tnejn baqa' ma ntlaħaqx qbil dwar kif ser tkun diskussa l-mozzjoni tal-isfiduċja fil-Gvern. Il-Gvern qed jibqa' jinsisti li d-diskussjoni tibda nhar it-tnejn li ġej iżda ma rridx jintrabat meta ser tintemm din l-istess diskussjoni. L-Oppożizzjoni waqt li wrid ruħha disponibbli li taċċetta li jittieħed il-ħin kollu neċessarju għad-diskussjoni saħqet iżda li għandu jkun magħruf meta ser tibda u meta ser tintemm id-diskussjoni. Dan bilan li tkun indirizzata l-inċertezza u l-instabilità li bħalissa qed jaħkmu lil pajjiżna. Ta' dan it-tant illum ukoll jerġa' jibda jiltaqa' l-Parlament wara li ilu wieqaf bil-vaganzi tal-miliet u s-sena l-ġdida sa mill-14 ta' Diċembru. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar l-aħħar żviluppi li seħħew fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Appella biex waqt il-laqgħa tal-4 il-Kumitat jilħaq qbil dwar meta ser tibda d-diskussjoni dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja ippreżentata mill-Oppożizzjoni u dwar kemm għandha tieħu ħin. Nittamaw li għada ikonna time frame ċar u realistiku. ċar dwar meta ħajibda d-dibattitu u meta ħajispiċċa d-dibattitu. Qal li bil-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra tnejn filgħaxija l-inċertezza u l-instabilità komplew jiżdiedu. Dak li ġara l-bieraħ fil-House Business Committee fejn nemmnu li ingħata sinjal ħażin ħafna lill-pajjiż. Għamel referenza għal Leader of the House Karl Mifsud Bonnici u qal li kif iġġamja l-qasam tal-intern hekk ukoll qed jagħmel issa fejn qed jiġġamja l-ħidma tal-Parlament. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni lesta li tagħti l-ħin kollu neċessarju lin-naħa tal-Gvern biex tagħmel l-argumenti tagħha. Kemm bżonn li l-35 deputat min-naħa tal-Gvern jew l-34 wieħed min-naħa tal-Gvern jitkellmu kollha għal sija kull wieħed, m'għandna l-ebda tip ta' problema. Jitkellmu sija? Jitkellmu sija, mhux problema. Hemm bżonn il-Prim Ministru jitkellem aktar minn sija? Jitkellem aktar minn sija. Niftehmu, nirranġaw. L-Oppożizzjoni lesta wkoll li tiltaqa' kuljum inkluż is-Sibt u l-Ħadd kemm filgħodu kif ukoll filgħaxija għaliex il-gravità tas-sitwazzjoni hekk titlob. Aktar mal-Gvern itawwal, aktar ser jiġu perikolati il-postijiet tax-xogħol, temm jgħid Joseph Muscat. Il-membru parlamentari Franco De Bono jgħid li tkaxkir tas-saqajn li qed jimxi bih il-Gvern jikkonferma li l-interess ta' ċerti nies mhux l-interess nazzjonali iżda dak li jibqgħu imkaħla mas-siġġu tal-poter. De Bono jibqa' jisħaq li huwa jitlob biss li kulħadd tiġor ir-responsabilità politika. Saħaq illi kieku l-Gvern mexa b'korrettezza, il-pajjiż ma kienx ikun jinsab fis-sitwazzjoni li jinsab fiha. Franco De Bono jgħid li biex Prim Ministru jibqa' jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza irid jieħu deċiżjonijiet li jkollhom l-appoġġ tal-backbenchers tiegħu. Is-sitwazzjoni ddeġenerata li x'dawk responsabbli mhumiex iġorru r-responsabiltajiet tagħhom. Id-demokrazija għal De Bono ma teżistix mingħajr kontabilità u l-kontabilità tfisser li nies iridu jkunu responsabbli għal emilhom u meta jfallu għandhom jirriżenjaw. Franco De Bono kompla jgħid li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi seta' wettaq suwiċidju politiku meta kellu prijoritajiet żiena billi prova jinoġob ma' ċerti individwi minflok ma ta' każ li jmexxi politika bbażata fuq il-kontabilità. Il-Prim Ministru ma jistax ikun li jibqa' jinżamm ostaġġ minn wħud mill-membri tal-Kabinett tiegħu stess għaliex ħadd huwa ikbar mill-Partit Nazzjonalista. Il-valuri tal-Partit Nazzjonalista huma l-lejaltà, il-meritokrazija u l-valuri bażiċi tad-demokrazija, sostna Franco De Bono. L-Iskola St. Patrick's f'Taslima għamlet titjib importanti fl-infrastruttura fil-ħidma tagħha biex tagħti appoġġ dejjem aktar sod lill-istudenti tagħha. Studenti li parti sostanzjali minnhom ġejjin minn sfond familjari diffiċli ħafna. Dan huwa l-ambjent li fih jgħixu madwar 30 ġuvni. L-istess bini li jilqa' fih l-iskola tagħhom, il-boarding school St. Patrick's tas-Salesjani. Il-binja fil-qalba ta' Taslima bniet fl-1903. Fl-iskola hemm kollox 60 student li 30 minnhom joqogħdu wkoll fl-istess kumpless. It-tfal jaqgħu taħt responsabilità tal-Gvern b'care order
wara li jkun deċisi li l-ambjent tad-dar ma jkunx aktar tajjeb għalihom. Bl-iżviluppi li saru l-kumpless tas-Salesiani ser jibda jżomm l-istudenti sa meta jagħlqu 18-il sena flok sa 16. Is-Salesiani qegħdin jagħmlu wkoll dak kollu possibbli biex jibqgħu jgħinu lil dawn l-istudenti mhux biss b'servizz ta' terapija iżda anke billi jgħinuhom jidħlu għal ħajja adulta b'mod indipendenti. It-tnejn ix-xandar recording ta' konverzazzjoni bejn il-kaptan tal-Costa Concordia u uffiċjal tal-port illi jindika b'mod ċar li l-kaptan abbanduna l-vapur qabel mal-passiġġiera ġew evakwati kollha. Dan huwa l-intern tal-istess vapur li nkalja nhar il-ġimgħa li għadda meta fi żmien lajt tas-sena li għaddiet laqa fuq il-midja lokali għat-tnedija tas-servizz minn Malta matul l-2011. Fl-aħħar sigħat il-midja Taljana ħarġet rikostruzzjoni ta' dak li ġara l-ġimgħa filgħaxija ftit wara l-10:30 ta' bil-lejl. Jidher evidenti li l-Costa Concordia kien għaddej viċin ħafna tal-kosta u għeleb fuq il-lemin tiegħu wara li prova jdur għal-ken għaliex beda dieħel l-ma fih. Qed jingħatu wkoll li l-kaptan resaq viċin ħafna ta' gżira fuq talba tal-head waiter tal-vapur illi jgħix fuq din l-istess gżira. Hemm possibilità li l-kaptan jeħel sa 15-il sena ħabs fuq til involontarju. Sa dan it-tant l-aġenti tal-cruise liners f'Malta jinsabu ottimisti li dan l-inċident mhux ser iħalli riperkussjonijiet fuq l-industrija għaż-żmien li ġej.